La Hariem amilna in novena, tal-ħina divina. Ġesu stess kien qalilha l-Santa Faustina, permezz ta' din il-novena, jiena nagħti kull grazzja possibbli l-merwieħ. Jiena nixtieq li matul dawn id-disa tiegħi, inti tressaq il-bnedmin lejn il-għajn tal-ħnina tiegħi, sabiex minna jkun jistgħu jieħdu l-qawwa, il-faraġġ u kull grazzja li jeħtieġu fit-tba' tiegħi ta' din il-ħajja, u l-aktar fis-sija tal-mewt. Għalhekk jiena minn ġdid f'isimkom ukoll se nerġa' nressaq lil Ġesu. Dawk l-erwieħ li hu stess talab minn Santa Faustina biex tressaqlu lejn qalbu. Ġiblu l-umanità kollha, speċjalment il-Medinbin, u niżilhom fil-baħar tal-ħnina tiegħi. B'dan mod niġi nfarraġ mitwejja li jkolli minħabba t-telfin tal-erwieħ. Ġiblu l-erwieħ tas-saċerdoti u r-reliġjużi u daħħalhom fil-ħnina tiegħi bl-aqis. Kienu huma li tagħmel il-qawwa biex nissapportu l-passjoni kiefra li minnha għaddejt. Permezz tagħhom tinżel il-ħnina tiegħi fuq l-umanità kollha. Ġib li l-erwieħ qaddisa u fedili u idfaħħom fil-baħar tal-ħnina tiegħi. Dawn l-erwieħ farġuni fit-triqti lejn il-Kalvarju. Kienu għalija bħal qatra ta' faraġġ f'nofs baħar tal-iket. Ġib li lil dawk li ma jemnux fija u lil dawk li għadhom ma jafunix. Kont qed naħseb fihom ukoll matul il-passjoni tiegħi. U l-ħeġġa li biha qatt jitkebsu kienet ta' faraġ għall-qalbi. Qaddasom fil-baħar tal-ħnina tiegħi. Ġibli l-erwieħ tal-insara li huma mifrudin minn xulxin u jitfaħħom fil-baħar tal-ħnina tiegħi. Matul il-passjoni huma ċarduli ġismi u qalbi ġifier il-Knisja tiegħi. Meta jerġgħu jidħlu fil-għaqda mal-Knisja, l-ġrieħi tiegħi jfiequ u b'hekk huma jtaffuni l-baħija. Ġib li l-bnedmin ta' qalb ħelwa wumni u t-tfal ġkejkni u għaddasu fil-baħar tal-ħnina tiegħi. Dawn l-erwieħ jixbqu ħafna lill-qalbi. Huma dawn istaħħa fil-ħin tal-agonija ħarxa tiegħi. Jiena rajt fihom anġli tal-art li kellhom jistru miegħi f'riġlejn l-artali. Insewwa fuqhom x'majjar sħaħ ta' grazzi. Irruhom li biss tista' tilqa' l-grazzja tiegħi. Għandi fiduċja kbira dawn l-erwieħ umli. Ġib li l-erwieħ li jqimu u jsebħu l-ħnina tiegħi mod speċjali u għafdom din l-istess ħnina. Dawn l-erwieħ tniktu ħafna minħabba l-passjoni li ġarrabt u daħlu ħafna l-ġewwa fl-ispirtu tiegħi. Huma ġbija ħajja tal-qalb ħanina tiegħi. Dawn l-erwieħ qatt jiddu bdija speċjali fil-ħajja li ġejja. Fis-sija ta' mewtom jiena nħares b'mod partikolari lil kull wieħed u waħda minnhom. Ġiblu l-erwieħ tal-purgatorju u jitfaħħom fil-fond tal-ħnina tiegħi. Ħalli demmi li xerrit bil-kotra itab fil-ħruq tan-nirien li qed isofru. Dawn l-erwieħ kollha huma maħbubin ħafna minni. Huma qed iħallsu d-dejn li għandhom mal-ġustizzja tiegħi. Inti tista' tserraħhom, għamel ħiltek biex tirbaħ l-indulġenzi kollha miġburin fit-teżor tal-Knisja tiegħi u offrihom għal dawn l-erwieħ. Oli kieku kellek tifhem biżdejjeġ qed ibatu, kont toffri l-ħin kollu għalihom il-karità spiritwali u tħallas id-dejn li huma għandhom mal-ġustizzja tiegħi. Ġibli l-erwieħ li waqgħu fil-bruda u jitfaħħhom l-isfel fil-fond tal-ħnina tiegħi. Dawn l-erwieħ weġġgħu l-qalbi b'mod kiefer. Fil-ġnien taż-żebbuġ ruħi ġarbet t-Marija tal-Bisa minħabba l-erwieħ bierda. Kienu dawn l-erwieħ li ġeluni ngħid. Missier, warrab dan il-kalċi minn quddiemi, jekk din ir-rieda tiegħek. L-aħħar tama ta' salvazzjoni għalihom hija li jiġu jfittxu l-ħnina tiegħi. Għal dawn l-intenzjonijiet u għal l-intenzjonijiet l-oħra li għamilna fil-bidu ta' din il-laqgħa, sa flimkien nagħmlu l-kolonella tal-ħnina divina. F'isem tal-Missier, tal-Uben, tal-Ispirtu Santu, Amen. Missierna li inti tismewwiet jitqatta s'ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li trid kif is-sema qed taftar. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mill-hija l-malejniek, imbirka inti fost in-nisa mbrek il-frott tal-ġuftijak ġesu. Jiena nemmen f'Alla wieħed missil li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu ibnu wieħed sidna.
li kieni kontribut mill-Ispirtu Santu twilet minn Marija Virgini bagħadha taħt il-ħaq ta' Pontju Pilatu salbuh mejtu dipnuh. Niżel mill-limbu ma' tliet jum qam imellwiet. Tlet is-snowwiet qiegħed innaħdha l-lemin tal-missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel il-ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Nemmen fl-Ispirtu Santu fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-qaddisin, fil-maħfra tad-dnubiet, fil-qawma tal-imwiet u l-ħajja ta' dejjem. Amen. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Mister Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħu d-divinità tal-ibna fil-Qaddis Sidna Ġesu Kristu bit-tpatija d-dnubiet tagħna u tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Mister Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħu d-divinità tal-ibna fil-Qaddis Sidna Ġesu Kristu bit-tpatija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Mister Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħu d-divinità tal-ibna fil-Qaddis Sidna Ġesu Kristu bit-tpatija għad-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Mister Eter, jiena noffrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħu d-divinità tal-ibna fil-Qaddis Sidna Ġesu Kristu bit-tpatija d-dnubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. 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 Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Qaddis Alla, qaddis qawwi, qaddis immortali, ħenna lina u għad-dinja kollha. Nkomplu nagħtu ġieħ lill-Mulej Ġesu billi flimkien inkantaw xmara li tinsab f'numru 31 fuq il-kotba.
نسيبو نمرو 35 من فوق الكتبة اللي فلمكن نعملو الكونسجراتسيوني تلقلوب تانا للمدنة نمبر 35 او ماريا سلطانة السماء وتالارك انت فسرت اكتر من ضربة الشوقة لتارى الدنيا الكونسجراتا للقلب تيك لاتبا ام انقل من الشوقة تيك اليوم قيت نشتهد رجليك مش نكونسجرا روحي كلي كمينا ليلك نكونسجرا لك قلبي هيك جب المحبة لاكتر سنشيرة لين ابن الجسو ولين هوت ابن الدمي نكونسجرا لك محي ارفعلي حسبيتي لين السما فايزي ولا تخليش لتلليش تا الدنيا والقرق تا الدمونيو يمشوني عينيا ونسوني الوليد تا المامودية تيي نكونسجرا لك حياتي كلها من فيك اعمل مني ابوصلو عبريكي فوستاوك لتنفو اتريق تا السوا اللي بدلو بيتهم ادن ورجعو للابنك جسو او ماريا ام لكتر هلوة ولكتر حنينة سيا للنزمين كلها قلتوه من واحد شيا للقوة تا الدمونيو وحرس ديا للنيسيا انقصة تلا بيرك للبابا ولسقفيت ما قولين ليهو كبالات تا ساترضوتا قديسة وزيد في النمرو تا داو يكونوا لتسدي بش يكون ساقراو روحهم ليلك جنروزتا ومحبة لكتا الليالي وسنشيرة فلحرنك نطلبكم مدنة بش الزوم تحت المان تا البروتكسيوني تيك كبليلي دفو كل الخوف التدمين كلا هل ورا نكون وشنا حيا كونسجراتا ليلك يسخو إلنا نعملو بوتا طيبة ونكفستاو لينا تدين جوا الجنة أمين سليمة لك ماريا بنقراتيا مسيا الملينية نبيرك أنت فوسط النساء بلك الفرات تالجوكتيا الجسو سليمة لك ماريا بنقراتيا مسيا الملينية نبيرك أنت فوسط النساء بلك الفرات تالجوكتيا الجسو سليمة لك ماريا بنقراتيا مسيا الملينية نبيرك أنت فوسط النساء بلك الفرات تالجوكتيا الجسو Madonna del Consagrazioni, Itta Palina, Giusa Nessun, Itta Palina. Sessa naqra l-komxie siltit osra min messaċ li Giusa Nessun kienet il-rekordjat f'April tal-1995. Mulla jalla tal-iżorċti, ikollok ħnina bid-dinja kolla, u inti, mulla jġosu tal-Eukaristija. Fil-ħnina tijek, iħles lid-dinja minn dan il-Kalvarju li għaddejja minnu bħalissa. Kalvarju kbir bħal dak li għaddejt minnu inti ma' toroq kifra tal-passjoni. Li waslu għal dik il-mowta kifra u anfani fuq l-ewda tas-salib. Kemm il-mulej Ġesu tal-Ewkaristija u kemm is-Sinjura tal-ħajja f'dan għall-lewlu rewni ħafna tbatijiet li qegħdin jgħaddu minnhom ħafna nies fid-dinja permezz tar-rappreżentanti tagħhom, permezz tal-gvernijiet tagħhom. Dan huwa l-aktar żmien qaril li għaddejt bħalissa mid-dinja. Kif stajt narajjena minn dak li urini Ġesu permezz ta' xi viżjoni. Il-mulej Ġesu qiegħed jgħidli li f'dawn il-ħinijiet qegħdin jiġu massakrati ħafna nies bil-bombi, b'affarijiet ta' gwerer, b'affarijiet ta' intenzjonijiet qerrieda, b'affarijiet koroħ kontra modestja, naqqas ta' skrupli fuq it-tfajlu ta' nisa, tnubiet kontra l-imqazza purità. Bombi moħbija fl-art u ma nafx jiena. Jiena ma nistax nispjega ruħi kemm kbir il-missier tagħna li għandna fis-sema. Il-missier tal-mulej Ġesu li tant qiegħed ikollu ħnina minna. Alla jħares jibqgħu sejrin dawn il-gwerer. Jiena ngħidilkom illi meta rajt dawn l-affarijiet permezz tal-imħabba tal-mulej Ġesu tal-Ewkaristija, jiena tfarrakt. Għaldu l-farka, jiena marida bħal dawk in-nies imsieken li rajtom aktar qishom bejja mill-nies qegħdin jitbiċċru f'dik l-istraġi. Jiena rajt xi tfal ta' xi 10 snin, ta' xi 12 sena li huma mingħajr saqajn, mingħajr dejn, ikomplu jmidduhom mal-art biex ikomplu joqtluhom. Imbagħad rajt ħalel kbar ta' nies li msikan jitfgħuhom fl-art minn xulin, jisparaw fuqhom, rajthom jinqalbu kollha fuq xulxin u rajt nies oħrajn tal-ida ħażina, nies kriminali li għandhom xi ħofor fejnhom u jaqbdu dawn il-povri katavri u jixftuhom f'dawk iż-żlamijiet. U f'dawk il-ġisri tal-art. Jiena rajt anke xi baħar, rajthom qegħdin jitfgħu xi nies mejtin fih. Id-dinja għaddejja minn straġu l-aktar kbar.
Samanna bżon nitolbu għal bżonnijiet tal-dinja kollha, speċjalment fejn hemm dawn it-traċedji tal-gwerer, fejn hemm dawn in-nies kattivi. Nitolbu għal bżonnijiet tad-dinja għaliex il-Kbir Alla kif għaddi kif ħadd mill-Mulej Ġesù. Qiegħed jgħaddar ħafna lil dawk in-nies innoċenti u bl-ħkija u żgħar, anke kbar li m'għandhomx ħtija, imma qiegħed jgħadda pas-superjuri għar-rappreżentanti ta' kulħadd. F'din il-viżjoni rajt tfal żgħar, b'żewġ bsatet u b'lasa għajn, u mistura imbiċrin, lanqas tarafhom minn annimali, nies li Alla ħalaq bir-ruħ fihom. Jiena qbad tal-każett dal-lejl għax verat werwirt din ix-xena. Lill-Mulej Ġesù għedlu, x'waħda din, ma nixtieqx li narahom dawn l-affarijiet iżjed għaliex ifarkul qalbi u li ħadd ma jemminni u jgħadirni. Dawn l-affarijiet lill-Mulej Ġesù tal-Ewkaristija qegħdin inġeddulu l-imsiemer fidejh. Dak l-azzar fidejh, inġeddulu l-kruna tax-xewk, dak ix-xewk kiefer. Inġeddulu dawk id-daqqiet ta' ħarta fuq daru u kull imkien meta bdew jagħtuh dawk il-vired tagħhom u jsawżuh għall-passjoni. Inġeddulu dawk il-feriti ta' saqajh, l-lemnija u x-xellugija li tant tagħmel ġid bihom. Id-dinja ma rridx temmen, dak iż-żmien kien qiegħed jagħmel twissija għall-paċi u ta' mħabba d-dinja. Bdiet taħqal lilu, bdiet issawwet lilu, neħed lilhom id-dinja għax ħasbet li ħajabboni lill-kbarat. U jiena kif nisma ftit mitwajjed Ġesù, mitwajjed Madonna, li f'dawn l-inħawi fejn Kristu għall-passjoni, qegħdin anke jiġġieldu ħafna, qegħdin isiru ħafna mwiet. Għandna nitolbu għal dawk li għandhom rieda ħażina, biex Alla jagħtihom il-grazzja li jindimu, jikkonvertu u jagħmlu mewta tajba. Għax dak li għandna bżonn, kemm f'Malta u kemm fl-artijiet kollha ta' barra minn Malta. Flimkien ngħidu it-talba li fija nuru l-apprezzament tagħna għat-tbatija tal-Mulej Ġesù. Mulej Ġesù, għamel li d-dinja tapprezza it-tbatijiet li batejt għalina matul il-passjoni u l-maħfra li minn fuq is-salib tlab lill-missier għalija għal dawk li salbuk u għad-dinja kollha. Twajjeb Mulej Ġesù, nirringrazzjawk għal dik l-ikla qaddisa li għamilt mal-apostli meta ħallejtilna lilek innifsek fl-Ewkaristija. Għenna Mulej Ġesù biex inkabru id-devozzjoni tagħna lejn it-tbatija tiegħek u jgħidlek fl-Ewkaristija ħalli impattu għad-disprezzi li qed tirċievi għax kull min ma jemminx fik mhux japprezza dak li għamilt għal fidwa tagħna. Amen. Illum fil-festa tal-Tina Divina u anki biex inkomplu fuq dak li kien qed tgħid Silvana fuq il-diskors ta' Ġuża fuq l-imħabba tal-proximu. Biex ira illum naqraw fuq l-imħabba tal-Alla. Għalhekk illum se naqra silta mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Kapitlu 4 li tratta dwar Alla huwa mħabba. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin, għax l-imħabba ġejja minn Alla, u kull min iħobb u wielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx, ma jarafx lil Alla, għax Alla huwa mħabba. Dan deret l-imħabba ta' Alla fina, għax Alla bat l-libnu il-waħdini fil-dinja biex neħxu bih. U għam ħieda l-imħabba, mux għax aħna ħabbejna l-Alla, imma għax ħabna u, u bat l-libnu biex ikun ta' tbattija għal-dubietna. Eżis, jekk Alla ħabna daqsek, aħna wkoll għandna nħobbu lil-xulxin. Lill-Alla għadu ħadd marah, imma jekk inħobbu l-xulxin u jammar fina. U aħna u mħabtu issib il-milja tagħna fina, tagħha fina.
nafu li aħna namru fih u fina. Għax tagħna semm mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-bissier bagħat lilibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesù u li bent Alla, Alla jammar fih u hu falla. U aħna għarafna li mħabba li Alla għandu għalina u minnija. Alla u mħabba. U min jammar fl-imħabba, jammar falla u għalla fih. U l-imħabba issir sħiħa fina. Meta aħna ninqawwu qalbna għal-jum il-ħaq. Għax taħan sitra f'din id-dinja, aħna sirna bħalu. Fl-imħabba ma hemmx biża. L-imħabba sħiħa tkeċċi il-biża, il-barra. Għax il-biża għandu x'jaqsam mal-kastik. Min jibża għadu ma sabx il-milja tal-imħabba. Aħna nħobbu għax hu ħabna l-ewwel. Jekk xi ħadd jgħid jiena nħobb l-Alla u nobod il-ħuh u jobod il-ħuh, dan ikun kittieb. Għax min ma jħobbx lil-ħuh li jara, kif jista' jħobb lill-Alla li joqgħod marah? Dan hu l-kmandament li tagħna hu li nħobbu l-Alla. Li min jħobb lill-Alla jħobb ukoll lil-ħuh. Sa nistieden il-Fader jgħid. Kentejn fuq din fuq il-imħabba u xi ħaġa oħra. Fader. Ekku, minn din l-ittra li qrajna issa l-imħabba ta' Ġesù Kristu lejna u l-imħabba tal-Alla li bagħtilna lill-istess ibnu tittitfatta b'imħabba. Kif nistgħu aħna bħala bnedmin impattu għal din l-imħabba? Ħaġa żgħira għalilna Ġesù Kristu stess fil-Vanġel. Minn dan jarfukom li intom lix-xinkli tiegħi jekk tħobbu li xulxin kif ħabbejtkom jien. L-ewlenin insara li naqraw fuqhom flatti tal-Apposti, proprju minn dak kienu jingħalfu anki llum l-ewwel lezzjoni tal-liturġija, tkellimna fuq il-mod kif kienu jgħixu l-ewlenin insara. Ma kienux iħabblu rashom għall-flus, ma kienux iħabblu rashom għall-proprjetà tagħhom, kienu jbiegħu kollox u jqasmuh bejniethom. Min m'għandux jgħix ma' min għandu. Għaliex kienu jagħmlu dan? Ilha li Ġesù Kristu tant ikun daħal fil-qalb tagħhom, tant bidlilhom il-qlub tagħhom, illi għalihom li jgħixu huwa Ġesù Kristu. Ma jinteressahom xejn iżjed mill-ħajja, ħlief li jagħtu ħajjithom għal Ġesù Kristu. Għalhekk ma kinux jibżgħu jinżlu fl-arjeni għall-biljuni, għax kellhom fidi soda li Ġesù qiegħed magħhom. Għax il-fidi mhijiex li inti temmen xi veritajiet biex issalva. Kif tagħu bħali Konċilju Vatikan it-Tieni poġġa bħala xi ħaġa importanti fil-ħajja tagħna il-festa tal-Għid. Dan il-passaġġ li Kristu għamel għalina u li aħna wkoll irridu nagħmluh ħalina stess li mid-dnub tagħna ngħaddu għall-grazzja tal-Alla. Li midlam li xi kultant ninsabu fih ngħaddu għaddaw. Ekku llum hija l-festa ta' ħnina divina u tiġi eżattament ġimgħa wara l-Għid. Fl-Għid u fil-Għandan ikkonsidrajna żewġ veritajiet kbar. L-imħabba tal-Alla lejna għamilniha b'ħames ġimgħat tar-Randan u mbagħad fl-aħħar ġimgħa eżaminajna u meditajna l-imħabba ta' Ġesù Kristu lejna għax ta' ħajtu għalina. Ekku llum il-ħnina divina aħna sa nagħmlu f'ħajjitna. Ta' kollu li Alla għamel magħna fissa jsarra. Ekku l-om tiegħi Santa Teresa kienet tgħid l-imħabba titfatta b'imħabba. U aħna fil-ħajja tagħna bħalma anki
inqaraf l-ibsa ta' San Ġwan ma jistax ikun li ngħidu li nħobbu lill-Alla u mbagħad il-proxmu tagħna u forsi anki tal-familja tagħna inwarbuhom ma nistgħux. Min iħobb verament lill-Alla iħobb lil tal-familja tiegħu il-dawk li dewwa tiegħu u mhux bis-saħħa tiegħu da jagħmilha. Jagħmilha bis-saħħa tal-ispirtu li rajna fl-ittra li Alla Ġesu Kristu jagħti lil kull wieħed waħda minna. Importanti utili fil-ħajja tagħna ma naqtawx Alla. Ma ngħidux le ma nistax inħobb. Jew inkella naħfer iva u ninsa le. Dik mhijiex vera mħabba. Iż-vera mħabba hija li tara għajnejk għal mama Ġesu Kristu għadnu bit-tara. Ma għadx qed jgħidilna, ma għadx qed jikteb idnu bit-tara fuq xi karta biex imbagħad iwaħħalilna xejn minn dan. Ġesu Kristu darba jaħfer jinsa kollox. Idnu bit-tara jinsdu fit-tieħ tal-oċean. Għalhekk uti ġurnata tal-lum u anki risposta din l-ittra. Tajjeb li dan itolbuh lill-Alla, itina l-grazzja, il-kuraġġ li aħna nħobbu lil kulħadd. Ħadd in-nista barra li tebqu mill-Knisja li mhumiex ftit, jaraw l-eżempju tagħna jikkonvertu. B'dan iridu nniġbduhom lejn aħna n-nies b'imħabba tagħna lihom. Il-bniedem sab diversi modi kif isemlaħ lill-Alla. Però waħda mill-affarijiet li naraw ħafna u li semgħu ħafna madwarna hija id-dan. Kien hemm persuna li kienet tidgħi ħafna u li il-persuna kienet tiġi hawnhekk u bl-għajnu natallaw tal-Madonna konvertiet u bidlet ħajjita. U kienet talbet lill-ġuża biex tagħmel biex ġuża tagħmel qampina hawnhekk ħalli fid-daqta din qampina tbatti għadda li kien jagħmel kien jidha dan il-persuna. Ġuża kienet talbet il-Madonna u l-Madonna kienet għaddilha lill-ġuża biex nagħmluha din qampina hawnhekk u ndobbu ħames tokki. Tet tokki b'rispetti tal-persuna tas-Santissima Trinità tokkoħra għall-Madonna stess u tokkoħra għal San Giuseppe l-Qadis inkolla. Għalhekk issa nistilinkom biex tkunu twiefa ħalli aħna ndoqgħu dawn il-ħames tokki u bekk nagħtu tifħir u glorji lill-Alla u mpattu għadda u s-sagri leġġi kollha li jsiru fid-dinja. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier, lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Issa fala titħin il-Madonna e jew kif kien ngħidu l-Anġelus. L-Anġlu tal-Alla ħabba lill-Marija. Stima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti forsi n-nisa mbirek il-frott tal-ġusti Anġelu. Awnin għaddejja tal-mulej. Stima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti forsi n-nisa mbirek il-frott tal-ġusti Anġelu. Kulliben tal-la sar bnidem. Stima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġusti għal Ġesu. Itlob għalina għaddisa malla. Nitolbu. Xeret mulej fi qlubna grazzja tiegħek. Biex aħna l-bibxara tal-Anġlu għarrafna li Kristu ibnek sar bnidem bil-passjoni u s-salib tiegħu nistgħu naslu għall-glorja tal-qawmin bi Kristu sidna. San Giuseppe ta' Alpsafja. Għaddisin kollha tas-sema. Ejjew issa flimkien, kif aħna miġburinek, ejjew nkomplu nfaħlu l-mulej billi nkantaw u ruħi tfur. Tinsabu l-qoxra ta' wara tal-kolba.
anniversario mit-qid tal-istatwa tal-Madonna hawnhekk. Il-laqgħa tibda bir-rosarju minn dar fitri l-qadima, in-naħa t'isfel, mhux minn titlaw sort u l-karozza, imma mitli l-antika fejn aħna issa nagħmlu dan il-pellegrinaġġ għandu hekk bil-mixi. Nafsaw ukoll li waqt il-laqgħa tat-tlieta ta' Ġunju ser ikunaw adorazzjoni eukaristika. Din ser issir bil-permess ta' Monsignor Arċisqof. Illa qed tibda fis-sitta u nofs dakinhar tat-tlieta ta' Ġunju. Fis-sitta ta' Mejju tibda fis-sitta. Nafsaw ukoll li għandna leħen il-girgenti ta' April, posters ta' Mejju u min jixtieq jieħu xi kopji minn dawn jistħodhom mill-kamra wara l-laqgħa. Fakrukom ukoll li min jixtieq jagħmel konsagrazzjoni tal-familji u jew tisserrament fil-moviment tagħna jista' jieħu l-formoli apposta ġifieri biex tkunu tistgħu timlew l-informazzjoni tagħkom. Irrid ngħid li waqt il-laqgħa ta' Mejju ma jkunx jiflaħ jitla' it-tela' u jgħid ir-rosarju hawnhekk xorta ikunaw ir-rosarju. Fuq il-konsagrazzjoni tal-familji li rrid ngħid u illi minnu interessat li jagħmel konsagrazzjoni tal-familja fil-laqgħa tas-sitta ta' Mejju, ġentilment kif tispiċċa l-laqgħa jtini naqra d-dettalji tiegħu, ġifieri jismu lkun jom l-indirizz u telephone number ħalli aħna nkunu nistgħu nħejju d-dokumenti illi jkun hemm bżonn. Inkomplu issa bit-talba San Giuseppe u San Mikel li jinsabu f'numru 47 u 48. Om Qaddes Giuseppi, fil-hemm li bih ninsabu, lejk nirrikorru u b'dama kbira nselħu patroċinju tiegħek wara l-patroċinju tal-Arusa mqazza tiegħek. Mela fġieħ dik ir-rabta għażiża ta' mħabba li biha kont marbut max-xebba bla seba' Om Malla. U fġieħ dik l-imħabba ta' missier li biha ħabbejt li tfajjel Ġesu
nitolbuk li tħares ħalsa ħelwa li l-wirta ziz li Ġesu Kristu rebaħ demmu u bis-seta u bil-għajnuna tijak titħol għalina fil-bżonniet tagħna. Kif inti o Giuseppi, kont taħseb dil-lar tal-familja divina u tħarisa, hekk ukoll ħossieb tal-familja maħtura ta' Ġesu Kristu. Eqred minn ġo nofsna, hom issir ħanin, din il-festa ta' eruri u ta' ħażen li qegħdin imardu d-dinja. Iqaf magħna mismewiet din il-gwerra li għandna mal-qawwa ta' tlamijiet, o protettur qawwi tagħna, u kif darbaħ l-ism il-mewt lill-bambin Ġesu, hekk issa ddefendi l-Knisja mqazza tagħha mit-tnassis tal-edewwa u minn kul hemm. Xerred dejjem fuq kull wieħed minna il-patruċinju tiegħek sa biex preżempju u bil-għajnuna tiegħek nistgħu ngħixu ħajja qaddisa, nagħmlu mewta tajba u naqilha wilena ta' dejjem ġewwa l-ġenna. Amen. San Mikel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħelqa u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Isfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u lill-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għad-delfin tal-irwieħ. Amen. Il-mulej ma'kom, Federico Malla li jista kollox, il-Messir li ben u l-Ispirtu Santo. Amen. Madonna tal-konsagrazzjoni itla panina, ġuda mibsud itla panina. Nerġa' niġri nfakkarkom fil-laqgħa ta' 6 ta' Mejju, dakinhar il-laqgħa ikollha xejra differenti, anke nisimgħu messaġġ qasir bleħed ġuża stess, jiġifieri nappellalkom biex tiġu u anke tħajru ħadd ieħor jiġu magħkom ukoll. Il-komplement tal-ġurnata u l-lejl it-tajjeb lil kulħadd.